Merħba, u nilqawkom għal podcast Evangeliku Mbierek min jisma' fejn flimkien mal-mistiedna tagħna se niddiskutu il-Kristjaneżmu u l-ħajja Kristjana. Illum se niddiskutu suġġett importanti, l-inkarnazzjoni. X'tifsir għandha fil-Bibja l-inkarnazzjoni? Nippreżenta il-Pastor Paul kif ukoll il-Joseph Farrugia li se jtuna daqsxejn fehma tajba x'inhija l-inkarnazzjoni tagħha. Nippruvaw. X'iridu nfissru bħala Kristjani meta nitkellmu dwar l-inkarnazzjoni? Inkarnazzjoni hija kelma tqila ma tantx nużawha, però nibdew nifhmu x'inhi. Ġej mill-kelma karne, mill-Latin u mbagħad mit-Taljan karne laħam. Sewwa. Laħam. Ġifieri qegħdin nirreferu għat-twelid ta' Ġesu, però ma kienx twelid strettament bħalma twelidna jien jew int. Qabel ma jiena konċeput fil-ġuf ta' ommi ma konx neżisti, tlif fil-ħsieb talla. Però meta qegħdin nitkellmu dwar l-inkarnazzjoni, qegħdin nitkellmu dwar l-iben Alla illi assuma l-umanità tagħna. Ġifieri sar bniedem bħalna f'kollox minn barra dnub, ovvjament. Sa Ġwanni fil-Evanġelu tiegħu fil-prologu jgħid fil-bidu kien il-kelma. Il-kelma kien ma' Alla u l-kelma kien Alla. Ftit aktar tard imbagħad jgħid u l-kelma sar laħam. Kajħo logos sarks geneto. Hija xi ħaġa inkredibbli din. Għamil kif nistgħu nikkonċepixxu, kif nistgħu nistħajlu illi Alla li ħalaqna żarna fuq dil-pjaneta tagħna. U identifika ruħu magħna b'mod tant intimu illi tħallat magħna u sar bniedem bħalna. Nies bħal Ġwanni, Pietru, Ġagbu, rawh, messewh u setgħu allura jirrakkontaw din l-intervent dirett ta' Alla illi ġie fostna biskop. L-Apostlu Pawlu wkoll fil-ittra tiegħu l-Filippin jirrifletti ħafna fuq l-inkarnazzjoni. Jgħid li għalkemm kien f'sura ta' Alla ma jsirx bħala ħaġa misruqa li jkun daqs Alla. Imma battalju nnifsu. Il-kelma speċjali hemmhekk battalju nnifsu. Ma jfissirx li Ġesu li huwa Alla l-iben. Ma baqax Alla. Le. Alla huwa mutabbli ma jinbidilx. Meta jgħid battalju nnifsu fis-sens li umiljalu nnifsu billi instab bħalna hawnhekk bħala bniedem. U allura ġie fostna bħala għaddej biex iwetta il-rida ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Fil-fatt jien tajjeb li saqsejt il-mistoqsija għaliex naħseb jiena ħafna Kristjani jekk saqsihom x'inhi l-inkarnazzjoni ma naħsibx iwiġbu b'mod tajjeb. Pereżempju waħda mill-affarijiet li nistgħu ngħidu hija wieħed mill-ikbar mirakli tal-fidi tagħna. U jekk issaqsi xi ħadd isma' semmili xi mirakli, normalment rari semmulek l-inkarnazzjoni u dan juri l-wis probabbli mhux qed jifhmu dak li għadu kemm qasam magħna Paul, ġifieri x'inhu l-inkarnazzjoni. Għax kieku nifhmuha żgur tkun l-ewwel miraklu li nsemmu li Alla ħallaħam u sar bniedem bħalna kollox barra dnub. Jiġifieri tajjeb illi nispjegawha għax kultant tajt l-inkarnazzjoni mhix ovvja, mhix daqshekk ovvja. Fl-istess se jidentifika ruħu mal-bniedem bija l-ħaġa wkoll. Tertuljan wieħed mis-Santi Padri meta rrifletta fuq dar ħwejjeġ li għandu x'aqsmu ma' Ġesu qal credo quia absurdum est. Nemmen dak li huwa assurd. Ma din hija lilin mill-fehma tagħna. Kif jista' jkun li Alla infinit der fostna bħala bniedem? Dik hija l-essenzjal tal-fidi Kristjana. Eżatt, anka Wistin għandi kwota hawnhekk illi kont rajta fejn jgħid xemm aktar glorjuż minn Alla. Xemm aktar vili mill-laħam u allura xemm aktar tal-għaġeb minn Alla fil-laħam. Miraklu. Viru turi kemm hu verament Alla tal-impossibbli. Eżatt, u allura tiddistingwi l-fidi Kristjana bħala unika fid-dinja kollha. Eżatt, vera. Mela allura għaliex biex inkommlu argument għaliex kien meħtieġ li jitwieled bħala bniedem? Matul is-sora tal-Knisja diversi ħassieba
riflettew fuq fuq dan l-avveniment glorjus. Wieħed minnhom Anselmu kien arċisqof ta' Canterbury fil-seklu 11 li kiteb kapolavur. Dak iżmu kitbu bil-Latin Cur Deus Homo. Cur Deus Homo. Għaliex Alla sar bniedem. U dinja mistoqsija li tibqa' relevanti matul iż-żminijiet. Żgur għax ta' ġenerazzjonijiet. Il-Bibja tatina tweġiba ċarissima. Għala kellu bżonn Alla illi jassumi l-umanità tagħna. Meta Ġesu kien wasal biex jitwieled, l-anġlu għall Ġuseppi għallu semmih Ġesu għax hu se jsalva l-poplu tiegħu mid-dnubiet. Għaliex kien meħtieġ li jitwieled Ġesu biex isalva l-poplu tiegħu mid-dnubietom. Ġesu ġie fid-dinja b'missjoni speċifika ħafna. Mhux biex jaqlana mill-ignoranza jew mill-faqar jew minn ekonomija fjakka jew minn inġustizzja soċjali jew kwejx bħal dawn, eventwalment iva. Imma l-iskop primarju u fondamentali biex jilliberana minn dnubietna u mill-konsegwenzi tagħhom. Allura jaqlana mill-ħtija u jagħmilna sewwa malla. Fil-fatt biex jiservi ta' medjatur bejn Alla u l-bniedem, Ġesu propjament biex jiservi da' rwol kellu jkun kemm Alla u kemm bniedem. Jiġifieri biex iwettaq dak ir-rwol ta' medjatur bil-fors ħanajdu hekk kellu jkun xi ħadd li huwa Alla u xi ħadd li huwa bniedem. Għaliex bin Alla ma setax isalvana billi jibqa' Alla. Pawlu jispjega fil-2 Korintin 5:21 fejn jgħid dak b'referenza għal Ġesu, dak li maraf ebda dnub Alla għamlu biex kun dnub għalina, biex aħna nsiru l-ġustizzja tal-Alla fih. Sentenza tremenda għandek hawnhekk. Ġesu li huwa impeccabbli, li huwa immakulat, li osserva l-liġi tal-Alla strettament tul ħajtu kollha. L-uniku bniedem illi onora lill-Alla mill-bidu sa tmiem. Sar dnub għalina. Alla tefa' fuq l-ħtija tagħna meta miet fuq is-salib biex aħna nsiru l-ġustizzja tal-Alla fih, biex bil-merti tiegħu aħna nkunu nsiru sewwa mal-Alla. Niksbu il-paċi tagħna ma' Alla. Dik hija dak għandek l-essenzjal tal-Evanġelju. Għalhekk sar bniedem Ġesu biex ku jista' jmut għalina fuq is-salib. Kien hemm bżonn ġifieri li jsir. Fl-istess nasab identifika ruħu anka il-fatt li sar bniedem ħallu xi ħtana, id-batjata bniedem normali. Iktar ovvjament tagħmel sens għal-bniedem. Allora, f'dal-kontest l-inkarnazzjoni kienet sorpriża jew inkella Alla ħabbara minn qabel din il-ħaġa. Ġifieri kienet hekk jew kienet ġa preveduta. Din hija l-inkarnazzjoni hija l-quċċata tal-istorja tal-fidwa kollha tagħna. Alla mill-bidu minn dakinhar stess illi l-ewwel ġenituri tagħna Adam u Eva waqgħu fid-dnub, Alla ħabbar illi qal kemm is-serb kellu iweġġa l-għarqub tal-Messija. Il-Messija kellu jisħaq ras is-serb. Nisel tal-mara għad jisħaq ras is-serb. U allura mill-bidu Alla tagħma lill-bniedem, il-profeti mbagħad aktar tard komplew jiżvolġu u jfissru din it-tama, pereżempju Iżajja f'kapitlu 7 jgħid għax twildinna tifel ingħatalna iben u seta tkun fuq spallejh u jissemma ismu Kunsulier tal-Aġeb Alla il-Kbir. El-Gibor, ma tistax taħrab minna. Iżajja qed jgħid illi qatt titwila t-tarbija illi jkun Alla nnifsu. Illi jkun Alla nnifsu. Tista' tgħid mis-sisin tad-dinja. U għandna wkoll dettalji li profeti oħra jagħtu, pereżempju Mikea f'kapitlu 5 vers 2 tal-ktieb tiegħu. Jgħidilna u int Betlehem Efrata inti m'intix liżgħar fost il-ħula ta' Iżrael. Għax minnek għad joħroġ li gvernatur illi jira l-poplu tiegħi Iżrael. Ġifieri qed jispeċifikalna minn fejn kellu jitfaċċa, minn fejn kellu jitwiled dan il-Salvatur. Fil-fatt l-Alla li nemmnu biħaħna, jew aħjar l-Alla illi urina minnu fl-iskrittura għalih m'hemmx sorpriżi, m'hemmx aċċidenti,
Jekk għandna dil-mentalità, dil-viżjon, dil-idea ta' Alla li Alla isma' ġara xi ħaġa u nħasad, jew ma kienx pjana, jew ma kienx iddetermina minn qabel, għandna idea ta' Alla li mhux l-Alla li nsibu fl-Iskrittura. Ġifieri allura l-inkarnazzjoni ċertament kienet fil-pjan etern tagħna mill-bidu net. Segwentement, tara anke matul l-iskrittur intu taqra dejjem jerġa' kważi ifhom dak jikkonferma li konferma u jissolidifika pjan minn qabel ta' dak li kellu jiġri il-qudiem. Fatti Efesin 1:17 jgħidilna Alla li jaħdem kollox skont il-fema tar-rida tiegħu stess, m'hemm xejn li huwa esklus mill-pjan divin talla, il-dekret tiegħu. Tara xordni hemm fil-ħsieb talla. Mela, għala x'inkiseb bl-inkarnazzjoni s-saċ? Prinċipalment, Alla urriena l-imħabba tiegħu lejna. Alla ma remiex il-bniedem. Aħna ħadnija kontrih, irribellajna kontrih, u frattant Alla jibqa' jsus warajna, jibqa' ifittixna u iva, determina li jiġbor poplu partikolari għalih. Ġifieri bl-inkarnazzjoni naraw l-imħabba talla. Dakinhar meta twiled Ġesu deru anġli u wieħed minnhom qal lir-raja la tibżawx għax illum twildilkom fil-belt ta' David Salvatur li huwa Kristu l-Mulej. Appuntu Alla tagħna l-aħjar li kellu. Alla tagħna l-aħjar li kellu. Alla hekk ħabb id-dinja illi ta' l-liben waħdini tiegħu. Allura Ġesu illi der fostna huwa l-aħjar espressjoni tal-imħabba talla. Naħseb ukoll nistgħu nżidu li fl-inkarnazzjoni għandna l-ogħla rivelazzjoni tal-glorja divina ta' Alla. Ġesu l-Filippu x'qallu min ra lili ra lill-missieri. Ġifieri fl-inkarnazzjoni waħda mill-affarijiet illi naraw huwa Alla tjurina minnu. Għandu S.D. Gordon kien qal fl-inkarnazzjoni Alla spella b'lingwaġġ uman lilu nnifsu. Karattru tiegħu. Ġifieri kiteb b'lingwa li nifhmuha u nistgħu narawha bażikament min hu. Eżatt, hija xi ħaġa sabiħa mill-isbaħ. Toqgħod il-fatt li taħseb fuq din il-ħaġa u tibda tgħid imma biex Alla l-missier bat il-libnu. Xem mħabba kbira li l-bniedem daqshekk. Seta bat kieku mhux daqshekk tgħid bat anġlu ma bat liben waħdini tiegħu fuq aħna kreaturi tal-art. U kif nistgħu nifhmu lill-Alla infinit, l-Alla trascendenti li huwa invisibbli għax huwa spiritu. Frattant, Ġwanni fil-Vanġelu tiegħu kapitlu 1 vers 18 jgħidilna ċaru tont li l-Alla ħadd qatt ma rah. Hija xi ħaġa ovvja. L-uniku Alla li hu f'ħodan il-missier u għarrafulna. B'referenza għal Ġesu, u qed jirreferi bħala l-uniku Alla. Jew Alla uniġenitu li hu fiħdan il-missier u spjegawulna lill-Alla. Għamel esiġeżi tiegħu. Ġesu qarreb il-Alla biex aħna naraw kif inhu u minnu. Prepara l-bniedem għal din il-miġja. Dik hija raġuni oħra għala l-inkarnazzjoni biex aħna nifhmu lill-Alla. Palma diġà alluda Joseph. Ġesu qal min jara lili jara lill-missier. Ukoll litra lill-Ebrej kif tiftaħ tfakkar lill-qarrejja illi Alla matul is-sekli b'diversi modi u b'ħafna manjieri kellem lill-missirietna permezz tal-profeti imma f'dawn l-aħħar jiem kellimna bibnu illi hu għamlu werriet tal-ħwejjeġ kollha. Ġesu li huwa rappreżentazzjoni eżatta tal-missier biex ngħidu hekk l-effulġenza id-dija tal-majestat Alla. Tajjeb. Wara li bih innifsu naddaf dnubietna issa qagħad fuq l-eminija tal-majestat fl-ogħla smawiet. Ġifieri għalfejn sar bniedem biex inaddafna minn dnubietna. Ġesu huwa il-purifikazzjoni għal dnubietna. Għalhekk il-Bibja ma semmix purgatorju, ma semmix illi ħanamlu l-isforzi tagħna biex impattu għal dnubietna, le. Dik l-inkombenza, dik il-ħaġa Ġesu biss seta' jagħmilha u difatti wettaqa storikament
meta mit fuq is-salib. Ma għalfejn seta' jmut fuq is-salib bit-pattjal dnubietna għax twielet. Għax altrimenti kienu kun impossibbli. Eżatt. X'vittorji rebaħ Kristu peress li sar bniedem bħalna? Kif qegħdin ngħidu Ġesu twielet biex ikun jista' jmut. Il-der biex ineħħi dnubietna, Ġwanni għajda fl-ittra tiegħu. Illi binalla der fostna biex ineħħi dnubietna. Anke Ġwanni l-Battista matul ministeru tiegħu darba ipponta lin-nies meta ra l-Ġesu riesa lejh għall-Mamudija. Għallu maraw danlu għal-ħaruf talla, danlu li neħħi id-nubiet tad-dinja. Issa ineħħi il-verb Grieg huwa airo, li huwa verb rich. Infatti jekk taqra pereżempju bil-traduzzjoni differenti bl-Ingliż, xi ħud jgħiduha who bears the sin of the world, u oħrajn who takes away the sin of the world. Ma għaliex l-istess verb airo jista' jfisser tnejn. Ovvjament ħatqalba bl-Ingliż jew bil-Malti. Tagħżel jew waħda jew oħra. Tifhem. Dak il-verb airo li ineħħi jew jerfa' dnub tad-dinja għandna spjegazzjoni tiegħu. F'dik il-festa speċjali tal-Lut il-Jom Kippur, kienu darba fis-sena, il-Qasas il-Kbir kien jagħmel pattija ġenerali għad-dnubiet tal-poplu. U kien hemm ċerimonja ritwal għax Alla kien fihem lin-nies anke permezz ta' dan l-affarijiet illi l-Qasas il-Kbir kienu jinġibulu żewġ możiet dakinhar. Waħda kienet tinqatel bħala sakrifiċċju u bid-dem tagħha idellek il-truf tal-arka fil-qaddis tal-qaddisin. Il-post sagru fejn l-Qasas il-Kbir seta' jidħol darba fis-sena. Allura hemmhekk idek hija stampa ta' Ġesu illi qiegħed jerfa' id-dnubiet tal-poplu. U ħal kastik minn floki. U tabba bil-pjena ta' daw kollha li jafdaw fih. Imma wkoll kien hemm il-moża l-oħra. Biex kien jagħmel dik il-moża l-oħra l-Qasas il-Kbir kien ipoġġi jdej fuqha, fuq rasa. Jistqar id-dnubiet tiegħu u tal-poplu kollu, imbagħad kienu jqabdu raġel jagħmlu l-angassamonqa u joħodha fix-xari fid-desert, il-bot, fejn ma tbaxx u jitlaq hemmhekk. Trasferixxew id-dnub fuqha. Kienet l-scapegoat illi minħabba d-dnubiet tal-poplu weħleti. U Ġesu dik li mhux biss jerfa' d-dnubiet, mhux biss jissollevana mill-konsegwenzi tad-dnub, imma wkoll ineħħihom. Ineħħihom. Id-dnubiet is-Satana huma kkanċellati, huma eliminati. Alla iwedna illi fid-dnubietom u fiħtijietom jien ma niftakarx aktar. Għaliex minħabba s-sakrifiċċju uniku u effettiv ta' Ġesu Kristu. X'vittorji akkwista Ġesu? Naħseb jkollna nissimplifikaw wkoll ngħidu dawk il-vittorji li qatt ma stajna nakkwistawhom aħna. Ġifieri insemmu mill-maħfra ta' dnubiet li nneħħu minn fuq naħtija ħadd minna l-ebda bniedem ma jista' waħdu bis-saħħa tiegħu jew b'xi emil jew bis-sforzi tiegħu jirbaħ il-vittorja. Il-vittorji li semmejna li akkwistanna Ġesu huma dawk li aħna qatt bl-ebda mod u ħadd minna ma seta' qatt jerbaħhom. Iġvi hawn ukoll tidher il-meravilja, iġvi Ġesu rebaħ ukoll il-vittorji tagħna li aħna suppost ridna nerbħu ma qatt ma stajna u laqgħat nistgħu nerbħuhom. Iġvi aħna rebbiħin fih li rebaħu għalina. Infatti, meta darba l-disċipli saqsaw direttament il-Ġesu, għallu l mela min jista' jsalva. U Ġesu għal l-impossibbli għal bniedem u possibbli għal Alla. Alla finħabtu ħa l-inizjattiva skont il-ħsieb etern tiegħu ġifieri. Fi żmien urina immanifestalna tagħna wirja stupenda tal-imħabba tiegħu. Billi meta konna għadna bidinbin Kristu miet għalina. Eżatt, u fl-istess ħin anke l-fatt illi u inkarna fi bniedem ġawra lil nnifsu li Alla tal-impossibbli. U wkoll kif kont qed tajt tajjeb pastor il-fatt illi kien hemm id-demm qed ixabsu il-kantunier tal-arka ġiet juri li hemm xi ħaġa karnali fiha involuta din ukoll.
Tajt Paul. Hemm vittorja oħra, ġifieri il-mistoqsija tiegħek x'vittorji kiseb Ġesu. Il-vittorja fuq l-għadu qalil tagħna fuq ix-xitan, l-anġli tiegħu. Kolossin 2 vers 15 jgħidilna li Ġesu wara li żarma l-prinċipat u s-setat waqqagħhom għaċ-ċajt quddiem id-dinja. Dak li darba kienu l-twerwir tagħna, l-għadu tagħna, Ġesu eleb fuq. Kristus Victor, Kristus ir-rebbieħ għan-nom tagħna. Din il-missjoni tiegħu wettaqa favur tagħna biex ingawdu aħna. Ċertament għall-glorja tal-Alla primarjament. Imma Alla li juri l-imħabba tiegħu Ġwanni fil-ittra tiegħu kapitlu 4. F'dan dert l-imħabba tal-Alla. Mhux għax ħabbejna l-Alla, imma u ħabna u bagħat libnu biex ikun il-propizjazzjoni għal dubietna. Ġesu offra s-sakrifiċċju li bih l-għada b'Alla, il-korla talla, d-dispjaċir talla lejna minħabba li aħna offendejnieh dak id-dispjaċir tneħħa. U meta ninsewa dil-verità dwar il-vittorji li Ġesu kiseb għalina tkun ħasra għax nibdew nippruvaw niġġieldu nerbħu l-vittorja aħna u ma jirnexxilniex. Ma jfissirx ġifieri hawn tifhimniex ħażin, jien mhix qed ngħid li aħna rridu noqogħdu ma nagħmlu xejn, imma xorta rridu nafdaw f'dak li għamel Ġesu għalina. Ħafna drabi ninsewha din u nispiċċaw niġġieldu f'battalji mitlufa fir-realtà li qatt ma nistgħu nerbħu, mbagħad nifrustraw ruħna, mbagħad inkunu skoraġġiti, mbagħad naqgħu lura għax qed nippruvaw nagħmlu l-impossibbli dak li Alla biss kapaċi jagħmel u dak li Alla diġà għamlu għalina u aħna maħniex qed nirrealizzaw u maħniex qed napplikaw għall-ħajja tagħna, ħasra tkun. Aħna niġġieldu mir-rebħa. L-Apostol Pawlu ddeskrivina bħala aktar minn konkwistaturi, aktar minn rebbieħa permezz ta' dak li ħabna. Vittorja oħra li Ġesu kiseb bisejja ħafna ta' ma jkollna nlimitaw ruħna fil-litra l-Ebrej kapitlu 2 jgħidilna ġala darba mela-tfal għandhom sem mill-demm u l-laħam, Ġesu nnifsu wkoll ħa sem mill-istess demm u l-laħam. Ġifieri identifika ruħu magħna biex permezz tal-mewt, appuntu għalhekk sar bniedem, permezz tal-mewt jeqret il-dak li kellu il-potenza tal-mewt ċo x-xitan u jillibera il-dawk li bil-bizza tal-mewt kienu ħajtem kollha suġġetti għal jasar. Illum il-mewt ma tbeżżanix aħna. Ix-xiri ta' Ġesu aħna li ninsabu fih biberija Alla permezz tal-medjatur tagħna Ġesu Kristu, il-mewt ma tbeżżanix. Ġesu jgħidilna min jemmen fija ma jduqqat il-mewt. Eżatt. Tifhem jienu għal minu l-ħajja, min jemmen fija avolja jmut jerġa' jgħix. U min jgħix u jemmen fija ma jmut qatt. Mewt fiżika daqshekk. Dik ma tweġġanix. Il-għaliex Ġesu jgħid li dawk kollha li jiġu għandi, li tagħna l-missier jiġu għandi u jien inqajjimhom fl-aħħar jum. U allura kif qed jgħid hawnhekk fl-ittra lil-Lut. Il-mewt ma tbeżżanix għal Ġesu elba. Hija għadu konkwistat, għadu mirbuħ. U fil-faxxa ma' ħelwa jedin meta taraw u kif qed nisimgħu kemm hu possibbli għalina nagħmlu x'nagħmlu inutli. Imma it-tamar tagħna Ġesu Kristu minn ġo fih għas-salvazzjoni. U fil-fatt dan l-argument nistgħu ngħidu x'nibbenefikaw allura mit-twelid ta' Ġesu. Mela kif qegħdin ngħidu il-mewt mietet. Eżatt. Alla wiegħed l-ħajja eterna daw kollha li jirrikorru għand Ġesu b'fidi sempliċi. Ġesu jgħid min jemmen fija għandu l-ħajja eterna. U din hija possediment preżenti. Għandna l-ħajja eterna. Fi Ġwanni 10 jgħid li jiena nagħtihom il-ħajja ta' dejjem u huma ma jintilfu qatt, in-naxtieq ma jintilfu qatt. U ħadd ma jista' jaħtafhom minn idejja. Missieri li batni għandu s-seta fuq kulħadd u ħadd ma jista' jaħtafhom minn id missieri. Jiġifieri kif nistgħu nibbenefikaw mit-twelid ta' Ġesu? Hawnhekk ġibt miegħi dan il-katekizmu maħbub il-katekizmu ta' Heidelberg. All right. Inkiteb bil-Ġermaniż oriġinarjament u ġie pubblikat qabel l-assedju l-kbir, għandu ta' xejn żmien. Però għadu maħbub ħafna fost il-Knessi riformati mad-dinja kollha.
Jina qlibtu għal-Malti, tajt is-sem ċkejken tijaj, qlibtu għal-Malti għaliex għal-kem ċkejken ftit paġni, pero għandek għawnek sommarju tal-fidi kristjana. Għandek l-essenzjal. Eżatt, u għandek għawek allura l-ispiegazzjoni tal-missjoni ta' Ġesu Kristu. Għalfejn twilet, eħx ħajja perfetta, sofra l-passjoni, miet, indifen, kollu spiegat. U f'waħda mill-mistoqsijiet, infatti, mistoqsija 36, x'benefiċċji tirċievi mill-konċepiment għaddis u twelid ta' Kristu. U il-verità ewlenija jolqota preċiżament jgħid illi huwa l-medjatur tagħna. Ġesu huwa dak illi bih u għal-bejjien u ħaniduk il-pont illi iwassalna għand il-missier mingħajru impossibbli għalina. Ma Ġesu huwa il-medjatur tagħna li bl-innoċenza u l-qudusija perfetta tiegħu ineħħmu quddiem għajnejna l-dnubi. Dinja xi ħaġa personali. U lill-semmija tagħna nixtieq nappella. Illi din mhux xi ħaġa li tisma' dwarha u tibqa' għaddej. Dinja xi ħaġa li inti trid tifhem illi hija totta għalik. Personalment. Int trid tersaq bil-fidi lejn dan is-Salvatur. Bħalma qalu stess ejjew għandi intom il-koll li intom taqlin u jiena nserraħkom. Il-miġġija ta' Ġesu fostna ħatkun tottalja personalment jekk jien nilqaħħa bil-ferħa. Bħalma qal l-Anġelu l-Raja, jiena qed inġibilkom aħbarijiet ta' ferħ kbir. Il-Vanġelu inissel fir-ruħ tagħna ferħ kbir. Jekk kemm il-darba nilqawh bil-fidi. Ġifieri, għawek qed jgħid mela, ineħħi minn quddiem għajnejn Alla dnubi li bih nissilt. Aħna nitwieldu bħala mitinbin, diġà fina hemm dik ix-xeħta għad-dnub. Ġesu bil-fidwa tiegħu mhux biss jagħtina l-maħfra, ma jagħtina wkoll l-ispirtu tiegħu biex inkunu kapaċi nelbu id-dnub fina. Għax id-dnub ma jsaltanx aktar fikom, għax intom mintomx taħt il-liġi imma taħt il-grazzja. Dan il-katekizmu ta' nixtieq noffrih lill-semmija tagħna. Jekk jibatuli sempliċement SMS fuq 7930 9730, inkun nista' nibatulhom b'xejn bil-posta. Forsi jkun l-ewwel pass għalihom biex ikomplu jinvestigaw dawn l-avvenimenti tremendi li ġraw fostna f'din id-dinja tagħna, għal-fidwa tagħna. Forsi kumment tal-aħħar hemm ħafna benefiċċji sewwa ġifieri kif dejjem ngħidu nkunu restritti bil-ħin, però naħseb wieħed milli jinġi f'moħħi huwa il-fatt li misna nkunu nirċievu komfort kbir li Alla ta' bilħaq iħobbna. Alla li seta' ħallina fid-dnubietna imma ma għamilx hekk. Bad il-libnu biex jsir bniedem fostna biex jgħix u jmut minn flokna. Hemm xi prova wkoll akbar li Alla jħobb lili issa. Meta nibda niddubi Alla jħobbniex ftakar fl-inkarnazzjoni. Jara nikkonkludi billi nikkwota lill-Apostlu Pawl fil-Galatin 4, vers 4 sa 6, fejdinna li meta waslet il-milja ta' żmien Alla bagħat libnu imwieled minn mara li sar taħt il-liġi biex jifdil il-dawk taħt il-liġi biex aħna nsiru uliet adottivi. Ġifieri minn estrem ta' kundanna u ħtija Ġesu mhux biss jaqlana mill-iskjavitu tad-dnub imma jagħtina it-titolu, jagħtina id-dritt li nsejħu uliet Alla. Nirringrazzjak, Pastor Paul, Joseph, li tajtuna b'mod sistematiku xi tfisser verament l-inkarnazzjoni, saħħa, merħba u dejjem barka fi Kristu.